Waslu fl-aħħar fażijiet ix-xogħlijiet fuq il-korsa l-ġdida ta' Żwiemel fil-Marsa li se tkun lesta fi żmien ftit jiem bil-lesta tkomplija tal-kampjonat. Il-korsa twila kilometru se taħdem b'single elevation li mhux biss toffri aktar veloċità u spettaklu iżda sigurtà akbar għaż-Żwiemel. Ix-xogħol fuq il-wiċċ sar b'sistema ta' saffi differenti ta' ġebel u ramel biex l-ilma jiskula aħjar u fuqhom inħolqot sodda ġdida u ta' kwalità għolja. Il-wiċċ issa huwa magħmul minn ramel skur ta' tip basalt maqbul ma' Equestri Malta u l-Malta Racing Club. Waħda mill-karatteristiċi l-ġodda hija korsa interna għat-taħriġ b'wesa ta' 7 metri flimkien ma' dawl ġdid fuq in-naħa ta' ġewwa biex joffri alternattiva aħjar għal dawk li jħarġu Żwiemel fid-dlam. Marsa Racetrack Limited, il-kumpanija li ħadet il-konċessjoni għal 65 sena kellha 6 xhur biex lesti il-proġett. Il-Ministru Clifton Grima flimkien ma' tmexxija ta' Equestri Malta żar ix-xogħlijiet fejn il-kap eżekuttiv ta' Equestri Malta Meg Zammit spjega kif dan il-proġett huwa frott ħidma ta' bosta. Biex wasalna dak li qed naraw illum kien hemm bosta sagrifiċċji u bosta xogħol li ma jidirx fejn anki kellna diversi laqat kemm ma' esperti barranin. Kif ukoll ma' numru ta' stakeholders fosthom il-Malta Racing Club li qed jirrappreżentaw lis-sidien, kif ukoll numru ta' periti kemm periti tal-kumpanija kif ukoll periti tagħna tal-awtorità. Il-Ministru Grima qal li dan il-proġett juri l-impenn tal-Gvern li jsaħħaħ l-infrastruttura sportiva f'pajjiżna inkluż f'dixxiplini bħal dak ta' Żwiemel. Tenna li l-korsa l-ġdida se toffri ambjent sigur, professjonali u ta' livell internazzjonali kemm għal kompetituri u kemm għal pubbliku. Il-korsa kienet iddisinjata mill-perit Edwin Mintoff taħt il-gwida ta' Lars Standstorm, perit ta' fama dinija speċjalizzat fil-koros ta' Żwiemel.